Waqt il-Festival Agrarju tal-Patata bdiewa Rendin esibixxew il-prodotti u l-makkinarju li jintuża għaż-żrieħ u l-qlieħ tal-patata, kif tiġi ippakeġġjata u kif tasal fid-djarna mill-għelieq tagħhom. One News tkellem ma' żewġ importaturi u esportaturi tal-patata Meqrendi dwar dan is-settur importanti għal pajjiżna. Illum il-ġurnata sibna ma' wiċċna illi fis-suq Ewropej tant kemm tiela patata minn South Africa, minn pajjiżi Arab, illi hija cheap labor, aħna bl-ispejjeż il-bidwi Malti li qed jagħmel, tifhem qegħdin imbagħtu ħafna biex inġibu prezz tajjeb għall-bidwi Malti. U l-patata kemm hija mfittxija mal-Maltin? Fis-suq lokali Malti hija popolari ħafna, nagħmlu ħafna tip ta' ikel differenti minnha. Huwa popolari ħafna fl-ikel Malti wkoll il-patata, allura timxi kull jum jinbiew eluf ta' kilogrammi kull jum, kull ġurnata u jinxtru mill-lokalità, mill-nies tal-lokalità. Matul il-Festival Agrarju tal-Patata ħadu sem għadd ta' soċjetajiet u għaqdiet tal-Qrendi fejn bijaw prodotti tradizzjonali, kif ukoll kien hemm min sajjar tipi differenti ta' patata. Bir-riċerka li għamilna sibna li hawn il-ġnien tal-kmand kien jintuża bħala riċerka mill-Ingliżi biex titkabbar il-patata jagħmlu esperimenti fuqha. Għalhekk ġejna ħsieb li nagħmlu festival. Min barra l-wirja tal-patata kien hemm ukoll spettaklu minn skejjel ta' sfin u kant folkloristiku. Din l-attività kienet organizzata mill-Kunsill Lokali ta' Qrendi u preżenti għaliha kien hemm il-kelliem ewlieni laburista l-bidja u sajt Anthony Aġuż De Celis.